Trid idejja mulej. Mulej, trid idejja biex tgħaddi dan il-jum tgħin lil foqra u l-morda li għandhom bżonn? Mulej, illum nagħtik idejja. Mulej, tridhom riġlejja biex tgħaddi dan il-jum iżżur lil dawk li għandhom bżonn ta' ħabib? Mulej, illum nagħtik riġlejja. Mulej, tridu leħni biex tgħaddi dan il-jum titkellem ma' dawk li qed jistennew kelma ta' mħabba? Mulej, illum nagħtik leħni. Mulej, trida qalbi biex tgħaddi dan il-jum tħobb lil kull bniedem sempliċement għax hu bniedem? Mulej, illum nagħtik qalbi.